L-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajar kellu żewġ laqgħat segreti ma' persuna qrib ħafna ta' Melvin Tewma, il-middleman li ngħata l-maħfra preżidenzjali sabiex jixed fil-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Skont sorsi tkellmu mal-ġurnal The Sunday Times of Malta, dawn il-laqgħat li għamel Kutajar setgħu ipperikolaw l-investigazzjoni tal-każ kollu. Il-gazzetta tisvera li Lawrence Kutajar kellu żewġ laqgħat ma' Edwin Brinkat, magħruf bħala Il-Ġojja, ħabib personali ta' Melvin Tewma. L-ewwel laqgħa saret fi żmien meta l-investigaturi kienu qed iħejju pjan biex jarrestaw lil Tewma. Din il-laqgħa saret minn wara dar l-investigaturi u kien hemm tħassib serju dwar possibilità ta' konfoffa bejn l-eks kummissarju tal-Pulizija u wieħed mis-suspettati tal-assassinju. The Sunday Times kompli li wara li saru jafu b'din il-laqgħa huma avviċinaw lil Kutajar u qalulu biex ma jerġax jiltaqa' ma' Brinkat. Iżda jidher li minkejja din it-twissija, Lawrence Kutajar reġa' ltaqa' mal-Ġojja u din il-laqgħa saret ftit jiem qabel il-Pulizija kellha tarresta lil Melvin Tewma fuq suspetti ta' ħasil ta' flus iżda fl-istess waqt biex titkixxef aktar dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dan jidher li wassal biex l-investigaturi jmexxu l quddiem id-data tal-arrest ta' Tewma minħabba li nutaw bidla fir-rutina regolari tiegħu li seta' jagħti xifhem li Tewma seta' ġie informat li se jiġi arrestat. Dan kien konfermat hekk kif l-evidenza li ġabret il-Pulizija konfermat li Melvin Tewma kien jaf li il-mara tiegħu u bintu kienu se jiġu arrestati b'rabta ma' mħatri illegali, iżda fir-realtà sabiex jinkisbu aktar evidenza dwar il-qtil tal-ġurnalista. Ikkuntattjat mill-ġurnal Lawrence Kutajar ikkonferma li kellu żewġ laqgħat ma' Il-Ġojja iżda insista li f'dan il-każ bħal kull każ ieħor fejn iltaqa' ma' informers fid-dinja tal-kriminalità għamel dan in good faith sabiex jgħin l-investigazzjoni. Il-Ġojja kien qrib ħafna ta' Melvin Tewma, b'sorsi jgħidu li qisu missier adottiv tal-istess Tewma. Jidher li kien hu li ħeġġeġ lil Melvin Tewma biex jirrekordja d-diskursati li kien qed ikollu ma' Jorgen Fenech. Dawn ir-recordings saru evidenza ewlenija fil-kompilazzjoni fil-konfront ta' Jorgen Fenech li nsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia.